Charles Bonello kien kostret jammetti li l-proposti ġodda tal-Partit Nazzjonalista li ħabbar il-Kap Nazzjonalista fil-baġit mhumiex kollha ġodda u ammetta dan waqt li kienet jiġi intervistat minn Endru Azzoppardi. Xi ħadd jippretendi jew jistenna, jistennax, il-kemm jippretendi forsi goffa, jistenna illi l-Partit Nazzjonalista minn sena u nofs qabel l-elezzjoni joħroġ bil-proposti tiegħu. Bekk issa pubblikament il-Partit Nazzjonalista beda idoq l-irtirata fuq suppost 50 proposta ġdida li ħabbar fir-replika tal-kap għal budget li tħabbar mill-Gvern għas-sena d-dieħla. Dan apparti li diġà ġie espost kif ċertu miżuri jew tħabbru nofs leħja jew kienu kkupjati jew sansitra ġew iġġenerati bl-intelligenza artifiċjali. Apparti minn hekk Bonello għall il-poplu ma jistax jippretendi li sena u nofs qabel l-elezzjoni il-Partit Nazzjonalista jibda jħabbar il-proposti. Fil-budget biss, fil-diskors tal-kap, ħriġna 50 proposta ġdida. Iġifieri ma ħadd ma jista' jgħid u ma ħriġna 50 proposta. Uħud ġodda, uħud ġa kienu hemmhekk. All right, naqblu. Intant waqt l-istess programm, Bonello ikkummenta wkoll dwar il-każ fejn deputat nazzjonalista Albert Buttigieg allega li ġurnalista One kienet jagħmillu harassment. Bonello ipprova jiddefendi lil Buttigieg hekk kif sostna li l-ġurnalist ma kienx 100% korrett f'dak li jagħmel minkejja li l-Speaker tal-Kamra tar Rappreżentanti diġà ta' ruling li juri kif il-filmati imxandrin mill-One juru l-ġurnalist Francesco Borg jagħmel xogħlu u jistaqsi lid-deputat b'dan tal-aħħar zajdieħ biex jimbuttaħ. Mux qed nipprova niskuża, imma issa qed nipprova niskuża kulħadd. Jiġifieri jien naħseb il-ġurnalist ma kienx korrett 100% b'dak li jagħmel fl-opinjoni tiegħi, però ovvjament issa dana kien hemmhekk u jista' jkun li Evidentament urtat ma dan kollu b'reazzjoni tal-preżentatur hekk kif bħal ħafna sostna id-diżapprovjazzjoni tiegħu għall-aġir intimidatorju ta' Buttigieg, Albert Buttigieg innifsu spiċċa ċempel minn jeddu fuq il-programm ta' Azzoppardi u reġa' sostna li l-ġurnalist ipprova ma jħallihx jidħol fil-Parlament u għażiet jgħid li deputati oħra tal-Partit Nazzjonalista qed jaslu jitlu mill-bib ta' wara biex jevitaw il-ġurnalisti għax iħossuhom imsawtin. Oħra biex jevitaw li jkollhom dal-inkontru qed jitlu minn wara, issa msawtin.